Għazbata sejrin, ma' nistieden li jmiss għal propju sen it-kelmu fuq proġett interessanti għafna fuq post illi aħna bħala poplu malti għawċi inħobbu għafna. Wittil-Leja, jowin kalla kifna fuq ħjar, il Lakes. U biex namlu dan, mi għaj bi pjaċir nishtiq għal għal-il-Nil għazzo di ferriġi illi ġej bil-Aġenzija għall-Enerġija u L-Ilma, illi propju sej kellimna fuq dan il-proġett sabiħ li għetisir fuq leja U s l tal insalem li l-kom l-telespetatori kolla kif għetta jappind veleri. Dan il-proġett ta' reġenerazzjoni u riabilitazzjoni ta' u jittet leja marruf bħala ċedwik l-ejks, jittet mill-Aġenzija l-Enerġija u l-ilma finanzjat minn Fondi Ewropej per mezz ta' 5 miljon euro. L-skop tijaw uwa l-dan il-wit nerġu intuħ il-gloria oriġinali tijaw li kien nata propju mill-inġinier Sir Berċedwik l-ura fis seklu 17 biex forzi pala introduzzjoni biex il pubbliku dawk li għattisimma jarawna jkunu jistow jifmu ħjar. Propju fi seklu 17, l mimi s-seklu 17, 1800, il-gvernatur ta' dak izmin, Inglis, kien l il-inġinier Seros Berċedwik biex jgħat il-rakomandazzjoni tijaw għall man iġjar tal-il-maf U fost ir tijaw kien għal propju fil-widin għandhom jibnew numru ta' dems il-ħuħijiet li jkunu bħal hitan fil-wid biex l-ilma jibqa fil-gżira u ma jidġiċ, ma joħroċ, ma jiskulaċ fil-baħar u bekk il-bdiwa dal il-ma jkun jistajn tuża skopijiet tal-agrikoltura. Isaħna nafuħ palaċċa dwik lejk, suċiek. Eko. Xieq tip ta' proġett għet jisir palis? u għanna xie filmati u koll biex nuru xinu għad jemmek? Mela, il-proġett li għetisir matu l-ħar 60 sena l-wiet tistatejt li tħalla jimblokka bil- ġimblukkat propju bit-terrapin u bid-diversi speċi invazivi. E speċi invazivi bħal nejdu il-qasab u forsi siġar uħra li mumiex indiġin mal-tin e, propju ma li kibru propju f'dan il-wiet un blokkaw e, il-korsa, il-water kors tal-ilma. Tal -il e, eventualment, permets ta' dan il-proġet etin inneħu dawn l-speċi invazivi u ser inkunu qed inħawlu madwar 5000 siġar ġdida propju siġar indiġini. Siġar li umma tal-post biex niftemu anka il-cuttings li biex jitħawlu s-sġar u ma minn s-sġar li diġa għem biex ma jkunx l-importazzjoni ta' s-sġar uħra minn barra. Dan huwa il-restawr ekoloġiku. Tajja pinnejdu koll li fl-ħar snin Em, iz li tantu popolari għalihu mm -hmm. tillija sfortunatament naqas minn ħabba l-introduzzjoni tal-krejfix li huwa li tip ta' granċ li sfortunatament għatel ħafna u naqas il-popolazzjoni ta' zrinċ kif ukoll ta' speċi oħra mill-ekosistema. Iġveri dan huwa pilastru punt importanti em, li qed ieħu l-proġett li jirrestawra ekoloġikalment e propju l-wiet. Apparti minn. speċi pereżempju, żrinċek, kif nistgħu nerġgħu nġibuh lura? Li tnaqqas il-popolazzjoni tal-krejfix li forsi qed inżidu l-kapaċità tal-ilma. Il-tajjeb jgħidu li propju l-wiet tant kem ġim blokkat b'terrapin u ħamrija l-inġarret ma l-ilmijiet u għatman elet minn emmek li f'punti fil-proġett dejna nsibu li l-ħamrija il-terrapin u metru il fuq propju mill-tarf ta' d-dems minn fejn si post jinħazen l-ilma. Iġvis dan l-ilma bil-konsegwenza l-ilma kien jiskula fil-bahar u jintilef. Illum il-ġurnata permezz tal dan il-proġett li beda provi mhux fis li għadda eh, ma fis-sajf ta' qabel, kif qed naraw f'dawk il-filmati hemmhekk kien kollum bit-terapin u l-ħamrija. Minn dawk il-ħitan tal-ġnub ftit kien hemm li jidru tant kienem kien hemm qasab, terapin, eċċetra fin-nofs. Illum il-ġurnata jekk alla jrid tagħmel xita fil-ġimgħat li ġejjin, dak il-wiet ikun jista' jġejjim ilma u eventualment jintlaħ l-skop oriġinali tal-proġett li kien sar propju l-ura fi seklu 17. Rajna Velleri jemmek u diversi passagġi mibnijin. l introduzzjoni ħan muqfek ftit, għamilt referenza u koll għall-istoria, ma nafxek u xrajni xċiġa. Intom u taħt dal-proġett, s-sibtu xie għaffariet interessanti xaħġa ġdida, jow l kella li ma skoprejtu bxie. sibna Normali ma taħxat ukunet, ovvjament, jaħda fuq proġett ġdid, juħorġu speċjalment meta għandek l-istorja, juħorġu għaffariet iktar ġodda. Ara, fil-filmat etna raw dik l-istruttura l inbniet propju żmien l-Inglisi f-pajizna. Dik l-istruttura marufa bħala l-fiddin box kienet tintuża biex tisupplixi l-ilma fil sistema u l tal-ilma f-pajizna. L-lum bil tal lum dik il-binja maċan dawzu u għalek għet tiġi restaurata biex jissir ċentru ta' interpretazzjoni. Ma tajab li fil-filmat għet naraw propi dan il-filmat, fil-filmat ta' qabel struttura enormi. Mibnija bċangatura fil-fat ġi tiġi tider issa, li emmek taqqat tlet widin f'daqqa, taqqat twit il-fiddin, wit l-emiri il u wit l-leja. Dik l-istruttura propju kienet kolla mirduma taħt il terapin Permesta dan il-proġett reġetin kiexfet, iġu kien kienem il foq min-metru terapien fuqa, Em reġa tinkiex fed biex eventualment ġit inkorporata fil dizin tal-proġett u ser tkun qed tagħti eh, lok uniku lil pubbliku Malti biex imur jagħmel dik il-mixja fil-kampanja mixja fil-kampanja b'mod differenti minn kif fil-gżejjer Malti nsallum il-ġurnata. Aħna f'pajjiżna m'għandniex eh, lil maċmajar eh, li naraw f'pajjiżi oħra meta nsifru, iżda dan il-proġett se nkun qed joffri dak l-esperjenza li wieħed jista' jimxi blilma blil fil-ġemm u s-sġar, etc. Iġridikija wahda mill-elementi, mill-istrutturi li s-sibna mirduma, Apparti minn ek s-sibna u koll sistema ta' passagġi, ġi sistema ta' passagġi ta' madwar 2 km, 2 km li kienet imbniet fil-proġett oriġinali ta' Seros Berċedwik l-ura fil-seklu li dak iżmien parti dan l-inġiniera apparti li kien ħaseb biex iżid il-kapaċità tal-ilma f'dak il-lokal, il-ħażna tal-ilma f'dik il-bicċa f'dik iż-żona ta' gżejjer Maltin, ħaseb ukoll dak iż-żmien biex jagħti post li l-pubbliku fejn imur jirrikrea ruħu il natura. Kien għamel sistema ta' passaġġi li prop mill-fiddin biex jifmuna ħjar il-fiddin u hija dik it-triq li mir-rabat tieħdu għall-baħrija tista tgħid kważi kulħadd għadda minnha, tieħdok propju għal taħt l-eks tarnavali dik li kienet skola sa ftit tassinilu sinilu fl imtarfa f'dak f'dik iż-żona oħra tant popolari mal-pubbliku Malti. Bejn il-fiddin u bejn dik iż-żona ma kienx aċċessibbli sal-lum il-ġurnata minħabba kif qed ngħidu t-terrapien u l-ħamri u l-ispeċi invażivi l ħonqot propju l-wiet. Illum il-ġurnata permezz tal-proġett ġala darba dak li kun jistajmur jamel dik il-mixja, mixja t-statejt fuħda mill-izbaħżoni ta' għzajr Maltin, għalix fuq il-ġnub għandek il-leħli ta u t u għandek l-ilma għaddej miħdejk fost is-siġar u insomma, il-natura, l-ambjent Malti propju jistajam med dik il-mixja mill-fiddin propju sal-interpa. Għajdu għatkun attrazzjoni uħra għal-turisti ġo għapajizna, fej normalment il-turisti jiġu f'pajjiżna ovvjament la darba tgħaddi l-pandemija tal-COVID 19 eh, biex nattirawhom għal forsi l għal għaliex normalment Malta għalhekk kienu jiġu sa jkollhom posti ħor attrazzjoni oħra fejsta u morru. Ekku propju salum il-ġurnata tista' tgħid dejjem reklamajna l-pajjiżna l-turiżmu reliġjuż, kulturali, eċċetra. Maħseb Ftit li xejn t dattib ta' turizmu. Fil-fat, l-għan l tal-proġett, għapparti fosk t li għandu li dġa' semmejna, uwa li investi propju f'dan il-wiet għal-skopijiet turistiċi. Bix eventualment n-diversifikaw il-niċċa turistika f'pajizna, il-prodott turistiku f'pajizna, un-offru niċċa ġdida ta' turizmu. Bix dak li kun apparti li ġi, għapprezz għal il-kultura, insomma, u dak li offru pajizna, ikun jistanka japprezza l-ambjent naturali propju f'din iż-żona rikka u importanti u għal biodiversità u naturali f'pajjiżna. U kif ukoll apparti minn hekk din iż-żona ftit li xejn jafu għandha wkoll hija rikka f'dik li għandha x'taqsam ma' storja. Għaliex skoprejtu xi ħaġa interessanti fil fattus tu Propju mhux skoprejna diġa' propju ftit nis jafu l-pubbliku forsi ma tantx li l-akwa dotta winja kort propju jibda minn wit il-leja, minn fiddin u jaddi minn taħt propju il-wit. min jidru dawn l-istrutturi? Għadhom jidru, miex għadċessi sal il-ġurnata, sfortunatament forsi il-reġijat kontista turina l-filmati, propju dawk huwa l-akwa dotta winja kort li propju għaddej minn taħt wit il-leja. Ta' jepin l-seba tal akwadot ta', ta Forsi dak li jkun meta nsemmu l akwadot ta' frasu bis l-arkat li naraw lejn il hamru u Santa Venera. 87% tal akwadot ta' winja kord propju uwa min taħt l-art. Jibda mill punt tal-fiddin emmek il-kavalleri il għala zrudin iz-zona. Għala Seros Beċed u din iż-żona biex jibda l-proġetti fis seklu 19 din iż-żona jammaru fawkol għal l-ilma li t-supliċi jemmek minnħabba l-irraba t li huma postijiet li jinsabu f-punti ullin fil-gżer maltin jem dawk li għidu l-om springs ejjuni tal-ilma l-ilma ġej. Allura, l kienu għazlu li jibdew propju l-akwadu t-tawin jakord minn jemmek biex eventualment jihdu l-ilma lejn il-belt valletta. Interessanti u vera sbieħ dawk l-istrutturi li jem taħt l-inqas. Dak sfortunatament <smans> il-ġurnata maħdom xintużaw, jintużaw, kienu jintużaw ser bejn ħamsin senilu kienu għadhom jintużaw għall-agrikoltura, mal il-ġurnata sfortunatament Siġi ma fijum. Pero dan proġett mux il publiku bis se minnu, gawdew ħafna l-bdiju għaw xeħku kual. Eta jepin ejdu li permezz tal-proġett tal-reġenerazzjoni, riabilitazzjoni ta' għitil leja, il-kapacita il, -il f'din iz-zona ser tikber jġvir dem ser kum għet jesaw izja ilma ma min kien jesaw 5 3 3 snin: 3 -sni, snin ilu 35 litru ta' ma Dan l-ilma serkun għet jintuza, eventualment l-skop oriġinali ta' serruż beċedwik jeklura ura s seklu 16 kien li kabbar il-ħazna ta' l-ilma propju jem fil-widin biex eventualment jintużaw għal-skopijiet ta' agrikoltura. Permessa dan il-proġett il-bdiewa serkun għet jistow igawduk ta' rċessibilita' għall-ilma, eventualment l-ilma ta' xċita l-ilma li jieġi propju minn ħaddingli li minn li jinġar fil-widin.

Punti ta' importanza għal-gżegħet għana iġġiqet nsemmu turizmu, bdiwa, ekosistema u kifu kol lok iħor għal-familji mal-tinu għawċin biex jmurru jirreprejawruħom memmek għalb l ambjent naturali u forsi jgħat ta' da' ġen li tal ħajja eħxu kol-jum. Dejjem naturalment brispet li l-ambjent nżommu l-ambjent għana nadif u kemm jista kun semmina z meta Metan għaraw kreaturi pal-dawn ma' niprufawx għalix fit-fuljat għana konna nafu, ekku, u ma kolla protetti billiġi liġi u koll. Meta beħsibu jitlesta dal-proġett? Il-proġett u għassan fuq 3 snin bħeda propju fl 2017 fis sajf tal-2017, u il-pjan original u li jitlesta sal-2022, iġu għedni jidu raf li sentaj nuhra, pero jider li jekk iċxu li pa miċi bil-ritmu li miċi jistaj kulli dal proġett kull-lest, Propju, il bekk Eh, sen kun etnatulura dal lok Pero, eh, li l-poplu malti għawċi għabbel izmin pjanat. Pero tajab innejdu li xxol fuq dan il-proġett ma b'dix propju fil-sajf li għadda, meta b'da jisir ixxol li wihet jistajara propju fil-wit, izda kien beda minn senten għabbel fejn ġewim imħejja u koll-rapporti mill-ekologisti u koll-entitajiet uħra mill-sipu li etjatu lajnuna f'dan il-proġett taġ eventualment etnaħd mufwit ħaj, naturali u mux li t-mur forsi u taqbat taħdem f kif ġipu laħa. Allura, kienem rapport li pjanar dam għaddej senten biex eventualment il-sena l-ohra b'dejna xxol propju fil wit u issa jekk lajrit sa s-sena d jkolless. Jina niprova li s-sena d la m-mur, jina li m kond vera zaħira ġifiri għatmu li Ja mort servit u vera għati s Mela, għandek il-menti għukon. Grazie mill-qalb. Grazie Għafna f'dan il-program għanna l-idea li velerit tkun ġedwina u ġeneruza ħafna ma mirej. Għieba, xillu mux u għed kajneż. Ekku, għallura, għallu n-tukom. Da' xej. Għidin n-tukom da' un-ittib ta' s-saw interesanti, kievel li għanda ġipruħa, ma' u l-ġurnata ta' s importanti. Ismaħatajja pintu kollu, ismaħatajja pintu kollu, nilax nasab kolla sewi. ċtaħzbu, let that guy merge into traffic with a wave and a smile. Iġi firri ċedi li l-xeħat waqt li tkun fit-traffiku, tislima, jowt bislima. Jina li wiħed Irrabjaj da' xej, ma' somma, kiku, għalmenu, kont insallimlu, grazzi tal laħal. Xekur jina xinu miġabdu għada xie għax il-raw dreċ, dejem tirranka edha. Grazzi nil tal-li kont maħna, minna uftiti għara dawn reklami